Kap immatur, diviżiv u bully. Dawn kienu kollha kliem qiebes diretti bla tidwir mal-lewża lejn Adrian D'Elia li uża Mark Anthony Sammut, l-eks President tal-Eżekuttiv, f'artiklu li kiteb The Times. Jinbiss il-bot mill-vot ta' fiduċja fil-Kap Nazzjonalista, l-eks President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Maqaċċjo Moda. Il-kelma firda uża aktar minn darba f'artiklu li ntuża biex jappella sabiex D'Elia jitwarrab. U fakkar li fl-aħħar elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista ġarrab l-akbar telfa sa mit-tieni gwerra dinjija. Qed nirrepetu l-istess balji meta nwaħħlu f'xi blogger jew deputati, aħjar inħarsu lejn il-mera, saħaq Sammut, b'referenza diretta lejn it-tmexxija ta' D'Elia u sħabu. Bil-kitba qiebsa tiegħu li tixed kemm il-fazzjoni ta' Simon Busuttil lanqas almenu ma tiflaħ tieħu nnifs ħdejn dik ta' D'Elia, Mark Anthony Sammut żied jgħid it-tmexxija nazzjonalista ħliet xarejn prezzjużi meta lanqas rridu jpoġġu it-tmexxija tagħhom għal test. Qal ukoll li għalhekk kien kostret biex flimkien ma' Ivan Bartolo irressaq petizzjoni biex taqta' ras D'Elia. Huwa kompla jiskonġra billi spjega li huwa kien l-ewwel wieħed li ta' eżempju ta' kif għandhom isiru l-affarijiet billi irreżenja minn President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fuq it-Times reġa' semma żbalji kardinali li għamlet it-tmexxija nazzjonalista fosthom fl-għażla ta' min kellu jieħu s-siġġu ta' David Stellini li fi kliem Sammut kompli tara aktar ġlied u firda fih dan in-nies li jimmilitaw fl-istamperija. Sammut saħaq ukoll li n-nies li għandu D'Elia madwaru ġejjin mill-establishment. Fl-istess artiklu kiteb li l-firda teżisti bil-kbir, iżda skont Mark Anthony Sammut din mhux bejn il-fazzjoni ta' D'Elia u ta' Busuttil. Tas-sew tħarbixa ħelwa li ġiel lil min qed jara l-affarijiet minn barra jitbissem. Iżda għal dawk li jħufu fil-kuruturi tad-Dar Ċentrali komplet tqajjem furur u ġlied li donnu fil-Partit Nazzjonalista sar il-ħobs u l-ilma tal-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.